Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giusy u Margaret Gallia. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int ħejjejt ġid li ma jidhirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' imħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dan iż-żmien ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli: O bniedem, arani minnu fih se noħodlok l-għaxqa ta' għajnejk. Issa int toqgħodx tnewwaħ jew tibki u xxerriġ dmuħ. Rażżan it-tnejjiet tiegħek u tagħmilx viestu għal mejtin. Orbot it-turban fuq rasek u xitt il-qorq f'riġlejk. Tattix il-ħietek u tikolx ħobs il-viestu. Filgħodu mort inkellem lill-poplu u fil-għaxija mitit li marti. Imbagħad l-għada filgħodu għamilt kif qal l-Mulej. U n-nies qaluli: la darba qiegħed tiġġib ruħek hekk. Għax ma tgħidilniex xi jfissru dawn il-ħwejjeġ. U jien weġibthom. Il-Mulej kellimni u qalli: Għajt lil dar Iżrael, dan jgħid Sidi l-Mulej: Araw, se nipprofana s-santwarju tiegħi, il-glorja tal-qawwa tagħkom, l-għaxqa ta' għajnejkom u l-għożda ta' qalbkom u wuliedkom subien u bniet li intom ħallejtu jmutu bix-xabla u intom tagħmlu kif għamilt jien. La ta'attu ħiltkom u lanqas tiklu ħobs il-viestu. Ikolkom it-turbanti fuq raskom u l-qrieq f'riġlejkom. Ma toqgħodux tnewħu, imma tinfnew fi ħżunietkom u tokorbu bejnietkom. U Eżekjel ikun għalikom sinjal, għax kull ma għamelu għad tagħmluh intom ukoll. Meta jiġri dan, imbagħad tarfu li jien il-Mulej. Il-kelma tal-Mulej, rodda ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: insejt l-Alla li nmislek, ngħidu flimkien: insejt l-Alla li nislek. Int insejt il-blata li wilditek, insejt l-Alla li nislek. Il-Mulej radan u fil-kolla tiegħu stmerlu liedu subien u bniet, ngħidu: insejt l-Alla li nislek. U qal: naħbi wiċċi minnhom u nara xi jsir minnhom. Għax nisel ħażin huma u liet il-kelma ma jżommuhiex, ngħidu: insejt l-Alla li nislek. Kebsuli lejra b'dak li mhux Alla, rexuni ballatom firħa u jiena nkebsilhom lejra b'dak li l-poplu mhux. Irrexhom bnies bla moħħ, ngħidu: insejt l-Alla li nislek. Inqumu mwif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu,
Għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Kantax. Okay. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resaq wieħed fuq Ġesu u qallu: Mgħallem, x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? U Ġesu qallu: għax tistaqsini fuq it-tajjeb? Wieħed hu it-tajjeb jekk int trid tidħol fil-ħajja ħares il-kmandamenti. Liema staqsih dak. U Ġesu wieġbu: la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tisitx fil-fals, weġġaħ lil missierek u l-ommok u ħobb lil lajrek bħalek innifsek. Qallu ż-żagħżugħ: jien dan kollu ħaristu, x'jonqosni iżjed? Wieġeb Ġesu: jekk trid tkun perfett, mur bih il-ġid li għandek, għatih lill-foqra u jkollok teżor fis-sema, imbatejja u imxi warajja. Iż-żagħżugħ kif sema dan telaq qalbu sewda għax kien għani ħafna. Il-kelma tal-mulej. Id-domanda ta' dan iż-żagħżugħ hija d-domanda ta' kull wieħed u waħda minna. X'għandi nagħmel biex insalva? U il-mod ta' kif iwieġeb Ġesu weri li fakru l-kmandamenti jimxi proċess miegħu u jgħidlu: għejx dak li hemm miktub, għejx il-kmandamenti ta' Alla. U dan ir-raġel, dan iż-żagħżugħ, b'wiċċu minn quddiem għax kien iħarrishom, jgħidlu: jien dawn ilni jinħarishom, jien dawn qed inħarishom. Imma għalkemm qed inħarishom, inħoss li jonqos xi ħaġa oħra. Iż-żagħżugħ jgħidu: x'jonqosni iżjed? U l-qofol ta' kollox qiegħed fir-risposta ta' Ġesu. Bih li għandek għatih lill-foqra u ejja marajja. Għaliex dan iż-żagħżugħ kien qed jimxi kelma b'kelma litteralment fuq il-kmandamenti għal iħsaru liġijiet li trid tagħmilhom bil-fors, imma ma kienx qed jgħix l-ispirtu tagħhom. U hawn hu l-qofol. U jekk irrid inkun naf jekk jien nixnejx l-ispirtu tal-kmandamenti ta' Alla, irrid nagħmel din il-mistoqsija. It-teżori tiegħi min huma? Huwa Alla, qalbi ma' min hi marbuta. Għalhekk Ġesu jgħidlu dan: mur beħ li għandek, għax qalbu kienet marbuta mal-ġejt. U dak li għandek aqsmu, għaliex taqsmu? Mhux għax dak miskin, imma naqsmu biex nuri li jien minix marbut ma' dak li għandi, imma dak li għandi qiegħed hemm biex ngħin lill-oħrajn, biex ngħinu lil xulxejn. Infatti dan iż-żagħżugħ il-Vanġelu jispiċċa u telaq qalbu sewda għax kien għani ħafna. Jew aħjar telaq qalbu sewda għax kien marbut mal-għana tiegħu. Jew nitolbu hekk il-mulej jagħmel minna nies tassew liberi mill-qalb biex inkunu nistgħu naqdu lilu u lil ħutna. Ilqa' missier Qaddis dawn it-talbiet ta' din il-familja li nġabbret madwarek. Jitolbuk mulej għall-isqof maħtur, għatih l-għajnuna meħtieġa il-qawwa tiegħek f'dawn il-jiem ta' qabel l-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Nitolbu.
Nitolbuk mulej għal-Knisja biex tkompli twaslilna il-kelma tijek u tenna nejxu l-ispirtu tal-kelma tijek. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex narfu ninqdew bil-ġit li jgħaddi imma ma norbtux qalbna miegħu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek il-familji tagħna. Qaddishom f'ismek, għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Għati ju Alla il-kelma tijek fi qlubna. Għatina l-ispirtu tijek, ħajatina l-qawwa u l-kuraġġ li nejxu dak li inti titlob minna, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa radd il-ħajr
tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejд li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-La Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrij, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umilta kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħu f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu. U li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Idu tleta famarijiet fġiħi 3 ijiem lill-ġisem ta' Marija dan fil-qabar. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.